L-għodwa tajba, illum it-31 ta' Awwissu nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar in-nies ta' Nażaret li minħabba l-ebusija ta' qalbhom warbu lil wieħed minnhom stess, lil Ġesu. Aħna kemm il-darba warrabna lil Kristu u t-talim tiegħu. Mulej, aħfir li ta' drabi li ma fimtx x'rid minni u qalbi kienet magħluqa biex taċċetta lill-oħrajn. Tini l-grazzja li jkolli qalb miftuħa li tisma' u li tħobb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Uti ew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddiesa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna tnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti kull ma l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li jutajjeb fina u tħarisulna bit-ħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Meta jiena wasalt għandkom ħuti, ma ġejtx inħabbrilkom il-misteru ta' Alla bi kliem kbir jew għaref. Ma pretendejtx li kont naf xi ħaġa fostkom, ħlief lil Ġesu Kristu u l-dan imsallab. U jiena ġejt għandkom dajjef, imbażża u mried. Il-kelma u l-predikazzjoni tiegħi ma kinux imlibsa bi kliem qawwi tal-erf, imma bil-wiri tal-Ispirtu u l-qawwa. Sabiex il-fidi tagħkom timbena mhux fuq l-erf tal-bniedem imma fuq il-qawwa tal-Alla. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Kemm inħobba l-liġi tiegħek il-jum kollu ħsibi fiha. Il-kmandament tiegħek għal dejjem miegħi jallimni għeref mill-edewwa tiegħi. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Jien nifhem aktar milli mal-min tiegħi kollha għax ħsiebi fil-kmandamenti tiegħek. Aktar mix-xjuħ jien bil-għaqal għax inħares il-preċetti tiegħek. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Minn kull triq ħażina inwarrab riġlejja biex inħares il-kelma tiegħek. Mid-digriti tiegħek qatt ma nidbiet għax int kont li għallimtom li. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorja mingħajr ta' sibt u qam biex jaqra. Taħ fidejh il-ktieb ta' Eżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Batni nħabbar il-ħelsien lill-imjassrin,
inwassal il-bxarat tajba lill-fqajrin u d-dawn mill-ġdid lill-lomja, inrott il-ħelsil lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġa' laq il-ktieb taħlura lil-qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnien kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kitba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimlih l-ewwa li kien ħireġ minn fommu u bdew jgħidu dan mhuwiex bin Ġuseppi. Iżdu qalilhom żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju tabib fejjaq lilek innifsek. Dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnawm għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija imma għand waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla, qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer tardum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuqha l-isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kien falliment għal Ġesu dan il-jum meta mar fis-sinagoga ta' Nazzaret. Uħud jaraw f'din l-esperjenza falliment. Hawnhekk f'San Luqa Ġesu imur fis-sinagoga wara l-episodju tat-tentazzjonijiet, ġifieri pjuttost fil-bidu tal-ministeru tiegħu. U nnutaw x'jiġri li fil-bidu meta jaqra dik is-silta mill-profeta Eżajija u jibda jitkellem, ir-rakkont jgħid li l-koll laqgħu il-kelma u staġbu bil-kliem mimlih l-ewwa li kien qed jgħid. Kellu akkoljenza sabiħa. Sissa kien sejjer tajjeb. Ma mbagħad meta jkompli ifisser aktar, u speċjalment ifisser kif Alla ġie għal kulħadd, ħadd m'għandu jkun esklus. Lejn l-aħħar tar-rakkont jgħid li kulħadd intela bil-korla, ħarġuh il-barra, ħaduh fuq xifer tardum biex jitfgħu minn fuq l-isfel. Dawn l-istess nies. X'qal Ġesu li rrabbjhom daqshekk dawn in-nies biex ridu joqtluh. Kien falliment għalih meta mar f'nis-sinagoga u tkellem man-nies hemmhekk. Kien dan diġà ħjiel ta' dak li kellu jseħħ il-qudiem meta il-qudiem ukoll jispiċċa msallab barra mill-belt aw ħelisa ħafif għax żgiċċa imma mbagħad spiċċa msallab. U din mistoqsija li tajjeb nistaqsuha. Il għaliex turina x'inhu s-suċċess u x'inhu il-falliment għal Ġesu. Għax Ġesu qatt ma kien ifittex is-suċċess fil-folla li timxi warajh, fil-popolarità, f'kemm nies jaċċettawh, fil-kunsens tan-nies. Qatt ma fittex Ġesu is-suċċess hemm. U għalih
Allura ma kienx falliment jekk ikun hemm min ma jaċċettax bħalma ġara ħafna drabi wkoll fil-ħajja tiegħu. Imma Ġesu is-suċċess kien għalih fil-fedeltà lejn il-missjoni li l-missier fdalu fideħ. U għaw jispjega x'inhi il-missjoni meta jgħid li ġejt imħabbar il-ħelsien lill-imjassrin, il-bxara tajba lill-fqajrin, id-daw lill-omja, il-ħelsien lill-maħqurin u n-niedi sena tal-grazzja tal-mulej. Dini hija l-fedeltà lejn din il-missjoni li Ġesu fisser kif hi missjoni għal kulħadd. U Ġesu baqa' fidil sal-aħħar f'din il-missjoni. Kien hemm fil-ħajja tiegħu min mexa warajh, min kien kontrih. Imma mhux dak kien il-kejl tas-suċċess tiegħu, imma kemm hu baqa' fidil lejn il-missjoni li Alla tah. U fil-fatt hemm xebħ bejn dan li jiġri fis-sinagoga hawnhekk u anki lejn l-aħħar tal-ħajja tiegħu għaliex innutaw anki fil-qari tal-passjoni aħna nibdewha b'Losanna, in-nies jgħidulu imbierek min ġej f'isem il-mulej Osanna, kulħadd ixejjirlu. U ftit wara in-nies forsi ma kinux l-istess imma n-nies ukoll li kien hemm salbu. Ma Ġesu wera kif bil-fedeltà tiegħu bidel is-salib minn l-ikbar sinjal ta' falliment assolut f'għajnejn in-nies għal suċċess assolut fl-għajnejn ta' Alla. Sa x'jurina dan għall-ħajja tagħna? Jurina li aħna wkoll aħna li mixjin warajh għandna nieħdu l-kejl tagħna ta' fallimenti u suċċess fid-dawl tiegħu. Din tottalina personali tot ukoll għall-Knisja. Il-Knisja ma jkollix falliment jekk twassal tassew il-messaġġ tiegħu u mbagħad ikun hemm min jinjorah, jirrifjutah. Dik hija wkoll l-esperjenza ta' Ġesu stess. Il-falliment ikun jekk ma tkunx fidila lejn il-missjoni tagħha. Jekk tipprova tbiddel il-kliem ta' Ġesu biex jinoġob, biex idoq tajjeb għal widnejn, jew nkella li tuża wkoll mezzi li mhumiex sew. Hemmhekk ikun il-falliment. Ma allura il-Knisja li aħna lkoll u aħna anke personalment Ġesu jsejħilna biex il-kejl tagħna ta' suċċess u falliment ikun il-fedeltà lejh. Meta aħna nkunu fidili lejh, imbagħad ikonna tassew suċċess fil-ħajja. U allura t-talba li nagħmlu hija biex aħna ngħixu tassew din il-fedeltà bħalu sal-aħħar. Il-kejl tagħna ma jkunx qed jaħsbu l-oħrajn, x'qed jagħmlu l-oħrajn biex naraw ħanamlu bħalhom, imma xi jurina hu il għaliex dak huwa tassew is-suċċess fil-ħajja tagħna jekk aħna nkunu fidili lejh. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar b'xara tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna dejjem nieħdu minn għandek l-ispirazzjoni u d-dawl u l-qawwa l-ħajja tagħna biex narfu tassew inkunu fidili lejk sal-aħħar. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej.
Nitolbuk mulej għal-morda kollha fl-isptarijiet fid-djar tagħhom kemm hawn Malta kif ukoll barra, dawk li qegħdin għall-kura barra biex intatihom l-għajnuna u nitolbu wkoll għal dawk li jagħtuhom is-servizz biex tgħinhom fil-qadi tar-responsabiltajiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna nkomplu insegwu b'responsabilità il-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li f'dawn il-ġranet għaddew għal ħajja ta' dejjem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u nitolbuk ukoll biex tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tarartu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta qaddisa mulej jagħtina dejjem il-barka tas-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fi glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola ta' smawit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għola ta' smawit. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi qaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Affrilna d-dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina. U la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li xtidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema nitolbuk biex b'dil-ikla ta' mħabba twettaq l-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Alla tagħna sma' talb tagħna jina waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidra fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi minn bija mulej miegħek imberk inti fost in-nies ambire kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija mulej miegħek imberk inti fost in-nies ambire kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija mulej miegħek imberk inti fost in-nies ambire kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija mulej miegħek imberk inti fost in-nies ambire kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija mulej miegħek imberk inti fost in-nies ambire kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija mulej miegħek imberk inti fost in-nies ambire kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija mulej miegħek imberk inti fost in-nies ambire kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija mulej miegħek imberk inti fost in-nies ambire kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi minn bija mulej miegħek imberk inti fost in-nies ambire kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Gloria lil Missiru lil Liben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l-weħ kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija maret iż-żul il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżnata kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Gloria lil Missiru lil Liben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern kull ġenera l-weħ kolla u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżnata kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma taltana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern ku ġenera l-beħ kolla u dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta sitna Marija preżentat il-bina Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern kull ġenera l-beħ kolla u dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-Tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija Birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, perché inti fost in-nisan perché frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midebbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, perché inti fost in-nisan perché frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midebbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, perché inti fost in-nisan perché frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midebbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, perché inti fost in-nisan perché frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midebbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, perché inti fost in-nisan perché frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midebbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, perché inti fost in-nisan perché frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midebbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, perché inti fost in-nisan perché frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midebbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet tarina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarista minna tal-infern u l-ġenna rebeħ kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avokata tagħna, dawwallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawid jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semaj ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-binuħati għalina, la ddaħanix fit-tiġrid iżda ħlisna bid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan perché frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midebbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistriħu fil-paċi. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda.
Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mill-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisa u malla, biex ikun jisfoq inna dak li wedna Kristu. u Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruha u malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti żina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistiednjati donazzjoni online jew permezz ta' ċekk. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81 għal aktar informazzjoni. L-appell tal-Knisja f'Malta huwa biex fis-sitwazzjoni preżenti il-persuni vulnerabbli jsegwu il-quddiesa mid-dar. Meta noħorġu, nirrispettaw lil xulxin billi nużaw il-maskra jew il-vajżer u nżommu dejjem id-distanza soċjali. Grazzi u l-kumplament tal-ġurnata tajba.